Il-Partit Nazzjonalista ddikjara ruħu li hu kontra dritt tal-eutanazja f'pajjiżna. Fuq ix-xandir nazzjonali, s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, Michael Piccinino, esprima l-opinjoni tiegħu iżda anke qal li l-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista hi bħal tiegħu. Inti personalment kontra l-eutanazja però? Jiena personalment iva kontra l-eutanazja, ovvjament iridu naħseb l-pożizzjoni tal-partit ukoll, il-verità. It-tema tal-eutanazja hi diskussjoni sensittiva. Il-Partit Laburista jsostni li filwaqt li jrid ikompli jsaħħaħ loti tal-kura paljattiva u konxu midbatija ta' persuni b'mart terminali, dbatija li wkoll jgħixuha il-qraba tagħhom. U f'dan il-kuntest li jingħad li għandha ssir diskussjoni nazzjonali matura dwar l-eutanazja. Stħarriġ li sar riċentament mill-kumpanija Esprimi wera li aktar minn 60% tal-Maltin jaqblu li persuna għandha jkollha dritt li ttemm ħajjitha jekk għaddejja b'marda li m'hemmx fejqan għalija u li minħabba fiha qed tbati b'mod insapportabbli.